Għajnejn kull min jgħaddi mill-qalba tar-Rabat Għawdex imorru fuq l-arkitettura ta' binja barokka magħrufa bħala l-Banka Ġuratale. Uħud jidħlu jagħtu titwila diversi wirijiet ta' livell li jittellgħu fija minn żmien għal żmien, waqt li oħrajn jirrikorru fil-post minħabba li jilqa' l-Kunsill Lokali tal-Belt Victoria. Dan kollu għadu jista' jsir għaliex fis-snin 50 m'għaddietx mill-Parlament għal vot wieħed biss proposta biex il-Banka Ġuratale titwaqqa ħalli jikber l-ispazju tal-pjazza. Ħabrek ħafna biex il-proposta ma tgħaddix u jiġi salvat dan il-patrimonju il-Kavallier Vincenzo Bonello. Għamelek fost l-oħrajn blobbing qawwi mal-membri parlamentari. Ibnu l-imħallef emeritu Giovanni Bonello qal li dan huwa eżempju ta' kif individu jista' jkun vuċi b'saħħitha favur il-ħarsien ta' wirt mibni u jagħmel differenza. Irridu nżommu preżenti l-importanza li nirrispettaw u nożżu il-patrimonju nazzjonali. Dan jista' jsir bil-konservazzjoni mhux bit-twaqqih u bid-distruzzjoni. Bil-konservazzjoni nżommu ħaj il-valuri tal-istorja, il-valuri tal-tradizzjoni, il-valuri tal-kultura, il-valuri ta' dak kollu li jagħmilna poplu differenti minn poplu ieħor. Il-fuq minn 70 sena wara, bi proposta mill-Fondazzjoni Alfred Mizzi, il-Kunsill Lokali tal-Belt Victoria fakkar blapida s-sens patriottiku u l-perseveranza ta' Vincenzo Bonello. Il-Banka Ġuratale għandha rabta intrinsika mal-Universitas, il-Gvern Reġjonali ta' Għawdex. Mill-Medjuevu l-ġurati li jiffurmaw dan il-Gvern kienu jaħdmu miċ-ċittadella sakemm fi żmien il-Kavallieri ċaqalqu għal uffiċċji żgħar fiċ-ċentru tar-Rabat. Il-Banka Ġuratale imbniet fil-bidu tas-seklu 18 u tkabbret daqs 150 sena ilu meta mbniet faċċata ġdida għalija. Wara li l-Universitas ġiet abolita mill-Ingliżi fl-1819, il-Banka Ġuratale serviet bħala qassa tal-Pulizija, l-Arkivji Pubbliċi, id-Dipartiment tal-Agrikoltura, is-sede tal-Kunsill Ċiviku u llum tilqa' l-Kunsill Lokali u l-Uffiċċju tal-Kultura.